Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ttestjaw pożittiv għal COVID-19 9 persuni, l-akbar ammont ta' persuni fl-aħħar 12 ġurnata. Issa l-każi attivi tal-virus huma 81, in-numru totali ta' każi f'pajjiżna laħaq l-477, fi wkoll 13 persuna u bekk l-ammont ta' persuni mfeqa laħaq 392. Fost dawk li ttestjaw pożittiv, 5 ma kellhom ebda sintomu relatat ma' dan il-virus. Dan kollu finqas minn 24 siegħa qabel ma ħwienet kummerċjali non essenzjali jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom għall-pubbliku. Professur Charmaine Gauci spjegat li jekk kif il-miżuri bdew jiġu rilaxxati ftit il-pubbliku huwa obbligat li jilbes maskra jew visor protettivi sabiex jidħlu fil-ħwienet, kemm il-klijenti kif ukoll l-impjegati. Min ma jsegwix dan l-obbligu jisteħel multa minima ta' 116 euro kif inhu applikabbli bil-liġi. Nafu li il-virus jinfresh fil-komunità, rajtu n-numri li kien qed ikollna matul il-ġurnata, rajtu n-numri li għandna llum, allura aħna rridu nżidu dil protezzjoni addizzjonali biex aħna nkunu żgur li kemm jista' jkun ma jinfirix il-virus. Hija saħqet illi il-maskri aċċettati huma dawk illi jintużaw mill-persuni li jaħdmu fis-saħħa pubblika kif ukoll maskri li qed qisu bħala non-mediċi fosthom maskri magħmulin fid-djar tagħna stess. Dawn huma maskli li qegħdin hemm fuq is-suq li huma magħmulin minn trip ta' drab ħafna minnhom, imma anka persuni jistgħu jagħmlu dawn il-masks jekk huma jafu jħitu anka fid-dar tagħhom. L-importanti hija t-tip ta' drab li nużaw li jkun drab li huwa 100% cotton, ġifieri tista' tuża anka drab minn xi t-shirt li m'intix tuża. Importanti li jkun hemm bert ieħor 3 sa 4 layers ta' drab fuq xulxin. Professur Gauci spjegat ukoll li mit-tnejn kull min jirkeb il-vapur tal-Gozo Channel rid jilbes maskra jew visor u xorta waħda għandha tinżamm id-distanza soċjali ta' 2 metri abbord il-vapur. Meta mistoqsija minn Net News dwar x'ser ikunu qed jagħmlu impjegati li l-post tax-xogħol tagħhom ser jiftaħ il-bibien mill-ġdid iżda qed iżommu lil uliedhom id-dar, hija saħqet illi min iħaddem għandu jifhem is-sitwazzjoni u importanti li ħadd ma jieħu tfal fuq il-post tax-xogħol. Charmaine Gauci spjegat li qed jiġu imposti dawn l-obbligi fuq l-ilbies tal-maskri għaliex fi klima stess il-fatt li qed jerġgħu jinfetħu l-ħwienet qed iżid il-possibilità ta' tifrix tal-virus. Din nagħmlu dawn il-miżura ta' maskli jew visors issa għaliex il-fatt li rġajna qegħdin niftħu hemmhekk ħatibda żżid ir-riskju ta' trasmissjoni tal-virus. Finalment, is-Superintendent saħqet li sabiex inkunu nistgħu nimxu għal pass li jmiss bżonn il-kooperazzjoni ta' kulħadd bil-għan illi nkunu nistgħu innaqsu aktar miżuri u nersqu ftit ieħor lejn in-normalità.